Min sena l-oħra huma bosta dawk li jistennew il-pantomima tal-miliet, min bil-Malti u min bl-Ingliż, min f'teatru u min fieħor. Tkellimna ma' Rodney Gawċi li għal dawn l-aħħar tliet snin ħadem il-parti ta' dama. Imma fil-verità, id-dama minni? U għaliex dejjem irid jagħmel raġel ħafna drabi ta' daqs kbir. L-importanza hija li hemmhekk qegħdin nippreżentaw raġel li ġim li best ta' mara u jipprova jkun mara, imma iżjed milli jeċċella fli jkun mara, iżjed huwa xi ħadd li qed jipprova jkun mara u mhux dejjem qed jirnexxielu. Jgħidilna li l-iskop huwa li t-tfal jimmaġinaw u jemnu dak li jaraw, fosthom maġija li ssir fuq il-palk u anke l-ħrafa nnifisa li tkun qed tingħad mill-atturi. Iżda mhux biss. Iċ-ċajt fin għandu lan li jnissel tbissima fil-kbar bla ma jikkorrompi l-innoċenza ta' tfal. Il-pento ta' ti żewġ affarijiet paralleli fuq xulxin tajjeb bħala delivery, illi it-tfal qed jaraw din il-ħrafa, qed jieħdu pjaċir bil-ħrafa, innoċentament, qed jemnu l-maġija li tiġi on stage. Fil-waqt illi dawk il-jokes li huma satira politika, satira osservattiva, satira soċjali, qed jirċivuhom il-kbar. U anka ċertu satira, kif naqbdu najdu daqsxejn dik is-satira ta' bil-lejl biex niftehmu, qed jirċevuhom il-kbar b'doppju sens fin ħafna. Edward Merċieqa ilu jħusem fil-pantomima l-aktar fil-parti tad-dama għal dawn l-aħħar 34 sena. Jispjega li l-parti tad-dama hija impenjattiva ħafna, għax l-attur ikollu jilbes kostumi kemmxejn kbar u f'qas irħin. Dama jkollha xi disa' kostumi differenti, kollha stravaganti enormi, ġifiri, jina jkolli bżonn żewġ dresses, mi għajux ħadd bil-headdresses li l-libbisni kemm noqgħod. Hekk ineżżawni u libsuni u nerġa' noħroġ fuq il-park. Jisħaq li minħabba l-bidla fis-soċjetà, id-dama trid toqgħod attenta li ma twettġax bi kliema. Għax is-sitwazzjonijiet fil-familji inbidlu ħafna matul is-snin. Billi hemm ħafna żjed divorzju, parents ma jkunux ma' xulxin, meta titkellem ma' tfal ti toqgħod b'sebgħinek x'tista' tgħid. Nowadays ma tistax tgħid ħafna affarijiet. Edward Merċieqa jgħid li għalkemm dan jista' jkun perjodu stressanti minħabba l-ħinijiet twal fit-teatru, huwa żmien ta' soddisfazzjon kbir għax il-pantomima toffri spettaklu li taf tnissel tbissima anke billi nidħuqu ftit b'xulxin. Jina Rodney, din is-sena id-dama balula, awguri! Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.